Il-Ministeru għall-Edukazzjoni laħaq qbil biex is-servizzi Skola Sajf u Klabb 3-16 jibdew żgur nhar it-Tnejn li ġej. Dan wara laqgħat ma' entitajiet bħal Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi. Il-Ministru Evarist Bartolo spjega d-diffikultajiet illi inqalaw. L-akbar problema li kellna hi li minħabba id-domanda qawwija biex jintużaw dawn iċ-ċentri ta' Skola Sajf, 10,800, dawk ridna l-fuq minn 700 adult magħhom biex jagħmlu din l-esperjenza fis-sajf. U konna qed insibu diffikultà biex insibu numru daqshekk kbir. Il-Ministru spjega li tnislet biża' fost l-Għalliema li kien se jkollhom ammont kbir ta' tfal allokat lilhom. Ara jiena dawk l-Għalliema li kienu rew interess u mbagħad irtiraw għax ħasbu li se jitfaċċaw it-tnejn filgħodu f'ċentru u jsibu 30 tifel u tifla, 60 tifel u tifla, 80 tifel u tifla. Fejn semmur jien? U allura rtiraw. Issa meta jkunu jafu li s-sitwazzjoni rranġat ħafna u għandna koordinatur f'kull ċentru ta' Malta u Għawdex. U se jkollna adulti biżżejjed biex ikunu ma' dawn l-aktar minn 10,000 tifel u tifla. Dawk il-ftit li baqalna li għandna bżonn biex iċ-ċentru jkunu kompluti, issa jistgħu jagħmlu kuraġġ u jerġgħu jiġu lura għax jafu li mhux se jitfaċċaw f'ċentru li ma jkunx hemm koordinatur jew ċentru li se jkun hemm ħafna iżjed tfal milli suppost ikun hemm. Filwaqt li rrikonoxxa li kien hemm affarijiet li ma sarux kif suppost, għamel appell lil dawk li setgħu qataw qalbhom. Kellna diġà ħafna li kienu lesti li jiġu, imma minħabba li l-affarijiet ma sarux kif suppost, qataw qalbhom u rriżenjaw. Dawk stess nistgħu ngħidulhom biex jerġgħu jersu l-qudiem għax ċentri se jiftħu, għandna biżżejjed nies biex jiftħu u żgur li sa nhar it-tnejn iċ-ċentri se jkunu qed jiftħu kif suppost u kif suppost fetħu dalgħodu. Il-Ministru konferma li ċ-ċentri f'Għawdex huma lesti bl-ammont ta' adulti meħtieġa, filwaqt li fadal xi postijiet f'Malta fejn jeħtieġu n-nies qabel tibda Skola Sajf 2014.